Fl-istess żmien li mhux jieħu azzjoni dwar Beppe Fenek Adami u Mario De Marco u issa b'fatti ġodda dwar Tonio Fenek. Fil-każin nazzjonalista ta' raħal ġdid, Simon Busuttil ħass li kellu jitkellem dwar il-konsistenza. Xina imdorri illi jekk inti titkellem b'mod bil-kliem u mbagħad bl-azzjoni tagħmel kif jattajt. Fl-istess waqt li qis kull kritika lejn id-deputati tiegħu bħala tfieħ ta' tajn, mill-gvern jistenna azzjonijiet sproporzjonati. Li Joseph Muscat jirriżenja minn Prim Ministru. Tul id-diskors tiegħu Busuttil kompla bl-attakk kontra l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna li għalih donnu jagħmlu xogħolhom biss meta jattakkaw il-gvern fosthom il-korp tal-Pulizija u l-Aġent Kummissarju. Bħalma huma pupazzi bħalissa jiddispjaċini ngħid il-Pulizija illi żgur li dan ma jikkwalifikax m'għandux is-serjetà meħtieġa biex ikun kummissarju tal-Pulizija. U minkejja li għal darb'oħra l-Parlament wera fiduċja sħiħa f'ħidmet il-Gvern u l-membri tiegħu, Simon Busuttil qal li xorta waħda mhux se jieqaf hawnhekk.